Arena ta' 5 metri b'5, żewġ magni jiżnu massimu ta' 17 il-kilo l-wieħed, ikkontrollati mill-bot. Fi ġlieda fejn robot jipprova jkisser lir-robot ieħor f'ħin massimu ta' 3 minuti. Dawn huma ir-Robot Wars, avveniment li ttella għal 5 darba u lil ħadd war nofsinhar ġabar 20 ta' studenti tal-inġinerija u l-familji tagħhom fl-Università ta' Malta. L-organizzaturi huma l-grupp tal-istudenti Maltin fi ħdan l-IEEE, l-Għaqda Internazzjonali ta' l-Inġiniera Elettriċi u Elettroniċi. Nick Cattart, chairman ta' din l-organizzazzjoni, spjeganna kif jintrebaħ il-konfront. Realment żewġ tipi ta' mezzi biex tirbaħ. Jew tirbaħ by knockout, ġifieri, jew jeħel ir-robot, eżempju fl-arena, jew ma jkunx jista' jċċaqla, jew inkella jeħel x'imkien ieħor jew ikisser ir-robot ieħor. U x'jiġri jekk iż-żewġ robots ikunu għadhom jaħdmu wara li għaddu 3 minuti? Jekk jibqgħu it-tnejn jaħdmu sal-aħħar, dak jiġi deċiż mill-ġurija. Il-ġurija għandna 5 lectures, ġifieri minn fakultajiet differenti, illi wara li tispiċċa 3 minutes jiddeċiedu skont based on performance, ta' każ naf jekk amount of damage, tactics. Kollox din is-sena robots fil-kompetizzjoni kienu 10, maqsuma f'żewġ gruppi fejn imbagħad l-aħjar żewġ robots minn kull grupp għaddew għas-semifinali u l-finali. Apparti l-entużjażmu ta' dawk li kienu qed jaraw il-kompetizzjoni, spikkat ukoll l-attenzjoni u d-dedikazzjoni tal-hekk imsejħa Roboteers, jiġifieri l-istudenti infushom fejn stajna nosservawhom jippreparaw u jarranġaw ir-robots tagħhom minn dwell għal ieħor. Eżempju ċar u ta' min ifaħru ta' kif il-prattika u anke l-kompetizzjonijiet jistgħu ħallu riżultat pożittiv fl-esperjenza edukattiva tal-istudenti.